ejja ma naqtaw qalbna qatt. Għaliex iva nistgħu naslu għal din il-mira anki jekk hija mira diffiċli. Nistgħu naslu għaliha jekk inżommu l-umiltà, jekk inżommu l-onestà, jekk nibnu fuq il-verità. Il-prezz tal-petrol xarilu biss għadu kif żiedu b'2 cents u issa reġa' raħsu u jrid jieħu il-proset iridna ngħidulu grazzi għaliex l-ewwel ollih il-prezz u issa reġa' baxxih. Xi proset trid, Prim Ministru? Dan ingann. Ħdejn il-Prim Ministru kien hemm il-Ministru Konrad Mizzi illi mhux il-loqom jieħu minn dan il-gvern, il-mara tiegħu, il-Ministru Konrad Mizzi, mhux 2 cents tieħu 13,000 euro fix-xahar għaxi tal-qalba. U għall-ebda raġuni oħra għaxi il-mara tal-Ministru.